Opera and the Capital 2026 se jerġa' jagħti l-ħajja lil Pjazza San George fil-Belt Valletta fis-27 ta' Ġunju b'lejla mużikali spettakolari li taqqat l-opera, il-mużika miċ-ċinema, klassiċi Naplitani u favoriti mit-teatru mużikali. Organizzat mill-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, il-kunċert se jlaqqa fuq palk wieħed uħud mill-aqwa talenti Maltin flimkien mal-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Waqt konferenza stampa fi Pjazza San George mill-Ministru għall-Arti, il-Kultura u l-Wirt Nazzjonali Malcolm Paula Ġużgalja u ċ-Chairperson tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason McAuliffe intqal kif l-edizzjoni ta' din is-sena se tinkludi lit-tenuri Ellen Xiberras u Cliff Zammit Stevens flimkien mal-mezzo sopran ta' fama internazzjonali Marvik Monreal akkumpanjati mill-Orkestra Filarmonika ta' Malta taħt id-direzzjoni ta' Ryan Paula Bela. Il-programm joffri repertorju varjat li jinkludi siltiet minn xogħlijiet bħal Carmen, Tosca u Fedora kif ukoll mużika mill-film Gladiator. Jason McAuliffe sostna li avvenimenti ta' din ix-xorta huma essenzjali biex tissaħħaħ l-identità kulturali tal-pajjiż u biex il-kultura tibqa' esperjenza ħajja u aċċessibbli. Il-viżjoni tagħna wara Opera and the Capital huwa kunċett importanti ħafna, il-legat. Ġifri aħna il-kalendarju kulturali tagħna bħala Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta norganizzaw flagship events, attivitajiet kbar tal-massa kulturali sena waħda wara l-oħra, ħafna minnhom inżommuhom il għaliex nemmnu ħafna fil-legat. Li jfisser li inti toħloq xi ħaġa u sena waħda wara l-oħra tkompli tkabbara, tkompli tagħmel aħjar. U din is-sena r-repertorju flimkien mal-lista ta' artisti li għandna l-Marvik Monreal, flimkien mat-tenuri Cliff Zammit Stevens u Ellen Xiberras jagħmel Opera and the Capital fil-Belt Valletta s-27 ta' Ġunju li ġej fi Pjazza San George wieħed speċjali ħafna. Min-naħa tiegħu il-Ministru Malcolm Paula Ġużgalja esprima li l-opera u l-mużika klassika m'għandhomx jitqiesu bħala arti elitista, iżda bħala esperjenza miftuħa għal kulħadd. Waħda mill-iktar affarijiet importanti li ma nassociawx dan is-settur biss ma' persuni li kienu ikoniċi fih. Għalkemm irridu nirrispettaw ovvjament sintendi importanti ħafna li nżommu f'dan is-settur, però rridu naraw l-element żagħżugħ. L-element żagħżugħ ukoll bl-ideat tiegħu hija xi ħaġa importanti. Aħna miftuħin għal idea ġodda, għal qasam ta' mużika ġodda, ma fl-istess waqt inżommu wkoll dak li huwa klassiku.